L-Oppożizzjoni Nazzjonalista se tkun impenjata biex sa mill-ewwel ġurnata tal-Parlament il-ġdid fl-14 il-Leġislatura minn wara l-kisba tal-Indipendenza tassigura li kontra dak li sar fl-aħħar Leġislatura il-Gvern jirrispetta bis-serjetà u bil-fatti il-mod kif il-Parlament Malti jaħdem u jiffunzjona. Fil-waqt li dan ikun tassew il-post denju fejn id-demokrazija titħaddem kif mistenni u mixtieq. Ekstqar mal-Gazzetta il-Moment Robert Kotajjar, il-wieb u s-segretarju tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista li hu wkoll il-kellim għall-intrapriżi iż-żgħar, is-self-employed u l-kooperattivi. Robert Kotajjar kompla li mhijiex xi ħaġa ġusta li l-Ministri u l-Gvern sempliċement ma jattendux għas-seduti tal-Parlament. Barra minn hekk l-Oppożizzjoni se tkun qed tistenna li minbarr li dawn ikunu preżenti fil-Kamra iwieġbu wkoll fil-ħin il-mistoqsijiet parlamentari li jsirulhom. Robert Kotajjar qal li l-Oppożizzjoni se tkun qed tassigura wkoll li jkunu rispettati l-ispirtu tar-regolamenti tal-Kamra u li fl-ebda ħin ma jkun hemm min jabbuża mill-istess regolamenti jew mill-mozzjonijiet ta' proċedura biex jaħrab mir-responsabiltajiet tiegħu. Dan jgħod ukoll għall-mod kif il-membri tal-Gvern huma obbligati li jaħdmu bl-istess mod fil-Kumitat Parlamentari. Kompla li jekk il-Prim Ministru u l-Gvern immexxi minnu jridu tassew jaħdmu mal-Oppożizzjoni fl-interess nazzjonali, allura il-Prim Ministru u l-Gvern jridu jaċċettaw il-proposta imresqa mill-Oppożizzjoni kif jiġri fil-Parlament Ingliż, li fuqu huma mibnija regolamenti tal-Parlament Malti. Il-Prim Ministru jaċċetta li darba fil-ġimgħa jkunu disposti jwieġbu l-mistoqsijiet parlamentari indirizzati direttament lilu. Il-wieb u segretarju tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista rrimarka wkoll l-effiċjenza u l-impenn tal-ħaddiema tal-Parlament li se jkunu qed jgħinu mhux ftit lid-deputati l-ġodda miż-żewġ naħat tal-Kamra biex mill-aktar fis jidraw il-mod ta' kif jaħdem il-Parlament.